Fl-aħħar jiem il-postiera bdew iqassmu fid-djar ta' mijiet ta' Maltin iċ-ċekk bil-ħlas tat-taxxa mħallsa żejda fuq reġistrazzjoni tal-karozzi fi żmien amministrazzjoni preċedenti. Is-sidien tal-karozzi jirċivew ċekkijiet li laħqu mijiet ta' euro b'nies li tkellmu ma' One News spjegaw kif permezz ta' weda li nżammet ħadu somom li laħqu l-400 u l-500 euro. Il-persuni li bħalissa qed jirċievu l-ħlas huma dawk li xtraw karozza bejn Mejju 2004 u Diċembru tal-istess sena. Ma dawn jingħalaq għal kollox il-każ għaliex tħallsu ta' kollox. Dan wara li s-sena li għaddiet kull min kien involut ħabiċċa mill-ħlas. Fil-fatt ftit inqas minn 30,000 persuna kienu tħallsu ftit iktar minn 3 miljun euro. Fis-snin li ġejjin se jkompli jsir il-ħlas ta' snin ta' wara l-2004. Għall-Prim Ministru Joseph Muscat din kienet weda elettorali importanti, tant li kontra t-taxxa mħallsa żejda tkellem anke meta kien membru tal-Parlament Ewropew. Fi żmien li kien kap tal-Oppożizzjoni ran il-Partit Laburista jibda każ il-qorti għalkemm dejjem għamilha ċara li kien hemm irrieda politika li s-sitwazzjoni tkun riżolta irrispettivament mill-kawża fil-qorti. Li kien għal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil dan iċ-ċekk ma ntbattx. Fil-fatt kien tkellem ukoll kontra din il-miżura, tant li qal li pajjiżna kien se jitlob bailout minħabba dan ukoll u kien qal li l-miżura li minnha gawdew bosta familji kienet tiswa ħafna flus.